Rigward it-tieni domanda tiegħek li tikkonċerna il-kariga tal-Kummissarju għall-Ħarsien tal-Standards fil-ħajja pubblika kif ukoll tal-Ombudsman. Na ressaqt fuq il-mejda tad-diskussjoni lill-kap tal-Oppożizzjoni żewġ ismijiet, iż-żewġ ismijiet huma ta' żewġ imħalfin illi nħatru bħala mħalfin fi żmien amministrazzjonijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista, żewġ imħalfin tal-qrati superjuri tagħna, illi r-reputazzjoni tagħhom hija waħda tajba ħafna meta kienu fil-kariga. Idew id-mirijiet tagħhom b'mod eċċellenti sa ħansitra wieħed minnhom okkupa l-ogħla kariga li jista' jkollok fil-ġudikatura, però d-diffikultà hija il-kap tal-Oppożizzjoni għaliex il-kap tal-Oppożizzjoni madwar il-mejda tad-diskussjoni jissenjala l-approvazzjoni tiegħu imbagħad imur lura fih dan il-partit tiegħu u dawk li verament qed imexxu il-Partit Nazzjonalista llum iqajmu d-diffikultajiet tagħhom. Jiena mill-ewwel għedt li żgur mhux se nieħu pożizzjoni l-naħa tal-gvern timponi ir-rieda tagħha. Mill-banda l-oħra għandna oppożizzjoni li qed tiddiżrispetta il-proċess demokratiku u bil-fors trid li taddi tagħha fiż-żewġ karigi. U qatt attent ħafna li ma rressaqx il-quddiem ismijiet li jistgħu jkunu kontroversjali jew diffiċli għall-Oppożizzjoni biex taċċetta. Propju biex b'ebda mod din in-naħa ma tiġi akkużata illi b'xi mod qed timponi r-rieda tagħha. Però fid-dawl ta' dal-impass issa li għandek oppożizzjoni li fil-li tgħidlek taqbel u fil-li jkun hemm ir-ripensamenti, allura jekk se nibqgħu f'dan l-istat mhux aċċettabbli li dawn il-karigi jibqgħu battala u jekk mhux se nilħqu qbil fuq il-kariga, partikolarment qed nitkellem fuq il-kariga ta' kummissarju għall-ħarsien tal-standards għax hemmhekk huwa permissibbli illi ndaħlu an anti-deadlock mechanism, jekk se nibqgħu imwaħħlin għalebda raġuni valida f'dan l-impass, allura il-naħa tal-gvern tkun lesta li tikkunsidra wkoll li ddaħħal an anti-deadlock mechanism biex din il-ħatra tkun tista' eventwalment imtela'.